Jekk fl-aħħar ġimgħat il-bajja tal-Għadira kienet mimlija daqs bajda, l-istess nistgħu ngħidu għar-riserva naturali li tinsab ftit passi l-bogħod. F'dan il-każ kienu qatt ta' speċi ta' għasafar differenti li tawa l-ħajja. Jirriżulta li fl-aħħar xhur kienet innotata żieda fl-ispeċi ta' għasafar li passew minn fuq pajjiżna fi triqithom lejn l-Afrika mill-Ewropa. Uffiċjali tal-BirdLife Malta tkellmu ma' One News dwar kif kien hemm ammont sabiħ ta' għasafar li ġew irreġistrati u fosthom speċi differenti ta' għasafar tal-priża li saħansitra bejtu fi gżeritna. Fost l-aktar speċi li taw sodisfazzjon għax Bejtu Fl-Għadira hemm il-FrasServejne. Bejtu wkoll il-Monakella. Aħna nqisuh bl-ispeċi ta' safar li bejtu u dis-sena ma kienx eċċezzjoni laqqas minħabba li l-Għadira kenna żewġ pari ta' FrasServejne Black Wing Stilt li fis-salvaġġi bejtu hemmhekk biss, l-Għadira biss. Kellna wkoll xi ġixpari tal-Monakell, kellna wkoll pari tal-tiġiġ tal-baħar fil-riserva tas-Simar, allura kienet on the whole sena tajba ħafna għal dawn l-ispeċi ta' safar. Mark Gawci li jmexxi r-riserva naturali tal-Għadira spjega kif ir-riservi jibqgħu żoni ekoloġikament importanti fejn tingħata priorità lil biodiversità u n-natura u primarjament jipprovdu kien għall-għasafar tal-passa. BirdLife Malta qed tipprepara biex l-istaġun li ġej ikun wieħed mill-isbaħ għal dawk li jħobbu jżuru riservi naturali, kemm dik li tinsab fix-Xemxija kif ukoll dawk li jinsabu l-Għadira, tas-Simar u l-Foresta 2000. Riserva tal-Għadira u tas-Simar bażikament mix-xhur ta' Ottubru u Mejju ikunu miftuħin matul il-ġimgħa nilqgħu it-tfal tal-iskejjel hawnhekk nkunu letteralment fully booked u jiġu klassi differenti dejjem kuljum biex it-tfal jitalmu fuq l-ambjent naturali Malti. Fil-għaxija kif ukoll fil-weekend imbagħad inkunu miftuħin għall-pubbliku fejn jidħulu għadejjem xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.